F1 News kollox jinsab lest biex minn għada it-2 ta' April jibda jixxandar il-Breakfast News mit-2 sal-ġimgħa bejn is-7 u d-9 ta' filgħodu. Tul dawn is-satejn, tim ta' ġurnalisti se jwassal l-aħħar informazzjoni, aħbarijiet u sports lill-telespettaturi. Minn analiżi tal-ġurnali sa' diskussjoni dwar dak kollu li jkun għaddej f'pajjiżna. Breakfast News se jkun l-għażla tat-telespettaturi għall-għodwa ta' filgħodu. Min għada it-2 bejn is-7 ta' filgħodu u d-9 ta' filgħodu għal satejn sħaħ, One News se jkun mat-telespettaturi tiegħu bi sfida ġdida, Breakfast News. Il-kontenut ta' din il-Breakfast News se jvarja, se jkun hemm diskussjoni, se jkun hemm analiżi tal-gazzetti, se jkun hemm informazzjoni, se jkun hemm kultura, se jkun hemm ukoll sports. F'din il-produzzjoni qed jagħtu s-sem tagħhom il-ġurnalisti kollha ta' One News flimkien ma' qatt ta' kontributuri fl-oqsma tal-mużika, films, kultura, għawdex u arti fost l-oħrajn. Bi preżentazzjoni ta' Jonathan Attardo Xallon Guder, il-Breakfast News huwa produzzjoni tat-tim ta' ġurnalisti ta' One News, kulħadd jagħti s-sem tiegħu. Magħna wkoll se jkollna numru ta' mistednin illi minn żmien għal żmien se jkunu huma wkoll qegħdin jagħtu l-kontribut tagħhom f'dan il-Breakfast News. Matul il-Breakfast News se jkun hemm ukoll żewġ irkejjen sportivi li se jkunu fidejn il-ġurnalist Rodney Vassallo. Għalhekk l-appuntament tagħkom kull filgħodu huwa Breakfast News fuq One.